Waqt konferenza mdella mill-Aġenzija Żgħażagħ bit-tema We Need Youth li laqqet flimkien qatt ta' entitajiet governattivi u stakeholders oħrajn governattivi bilan li jiddiskutu l-pass li jmiss biex ikomplu jiġu mbuttati ideat varji u innovattivi taż-żgħażagħ, is-Segretarju Parlamentari għar-Riċerka u l-Innovazzjoni Kita Zzoparditanti saħaq fuq l-irwol kruċjali li għandha din il-faxxa tas-soċjetà. Il-konferenza trattat kif tali ħsibijiet żagħżugħa jistgħu jservu bħala soluzzjonijiet anke għal problemi dinji, bħal pereżempju it-tibdil fil-klima. Zzoparditanti qal li l-Gvern għandu rwol ċentrali biex jindokra t-tranzizzjoni mit-tfulija u l-adolescenza sakemm eventwalment isiru adulti f'pajjiżna. Fost dawk li għamlu l-intervent tagħhom fil-konferenza kien hemm il-kap eżekuttiv ta' Aġenzija Żgħażagħ Mirjam Tewma li trattat anke l-portafoll importanti li għadu kemm ġie assenjat lil Glenn Micallef bħala nominat Malti għall-Kummissjoni Ewropea. Spjegat kif għandna nħarsu lejn iż-żgħażagħ b'mod differenti minn kif inħarsu lejhom għax huma preżentament qed jiffurmaw il-futur tad-dinja waqt li l-entitajiet governattivi huma impenjati li jkomplu jaħdmu fosthom biex jagħtu kontribut favur dinja aħjar. Fakret li l-Aġenzija Żgħażagħ matul is-sajf jissoktaw f'ħidma u joħolqu numru ta' programmi għat-tfal li jservu bħala edukazzjoni addizzjonali fuq dak li diġà jirċievu fl-iskejjel. Iż-żgħażagħ huma l-qalb tas-soċjetà. Illum f'soċjetà li iktar tissir anzjana naħseb irridu nħarsu lejn iż-żgħażagħ b'mod iktar holistiku, irridu nħarsu lejn iż-żgħażagħ hemm ċertu enerġija, pożittività għax dawn huma li fil-verità ħajġibu l-innovazzjoni. Simili, is-Segretarju tal-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ Sara Xwiereb spjegat kif huma joħolqu numru ta' proġetti fosthom dak li sar ftit tal-jemilu il-Parlament Nazzjonali taż-Żgħażagħ. Din l-okkażjoni reġettat l-opportunità lil ġenerazzjoni żagħżugħa biex ikunu parteċipi f'seduta fejn ġew diskussi mozzjonijiet li ħadmu fuqhom huma stess. Il-KNZ lan l-aktar importanti tiegħu huwa li dejjem jagħti vuċi liż-żgħażagħ u jirrappreżenta liż-żgħażagħ kemm f'Malta u kemm fuq livell internazzjonali u ġimielu kellna il-Parlament Nazzjonali taż-Żgħażagħ fejn hija avveniment li jsir kull sena fejn nagħmlu simulazzjoni tal-Parlament u żgħażagħ Maltin u Mawċin bejn l-età ta' 13 u 30 sena kunu jistgħu jiġu u jsemmew leħinhom